Wara li smajna l-parir tal-kongregazzjoni tal-Isqfijiet, bis-seta apostolika, naħtruk u niddikjarawk isqof ta' ġibilta. Dan kien il-mandat minn Ruma miktub u firmat mill-Papa Franġisku li ħatar lill-Monsinjur Carmelo Zammit bħala isqof ta' ġibilta. Iċ-ċerimonja saret tul-jum tal-Vittorja fil-Katedral tal-Imdina u d-dim ġemam daqsa, fostom ministri u membri parlamentari taż-żewġ naħat tal-Kamra. Zammit huwa offiċjalment l-isqof elett ta' ġibilta minn flok l-isqof Ingliż Ralph Heskett li jista' sejjaħ biex ikun isqof ta' Djoġesi ta' Ħalam. Dawk preżenti deru l-kol gburin b'Zammit li se jagħmel isem barra minn Malta bl-esperjenza ekklesjastika tiegħu anki bil-qalb tad-deb li huwa magħruf għaliha. L-Arċisqof ta' Westminster Vincent Nichols mexxa ċerimonja u f'diskorsu ddeskriva lid-Djoġesi ta' Ġibilta bħala wieħed minn l-istorja u tradizzjoni li se jilqa' lil Zammit b'direh miftuħa. Il-Quddiesa laħqet punt ta' stennija kbira bil-qari tal-mandat sal-Papa Franġisku mis-saċerdot Malti Mario Tong li wkoll għamel xi żmien f'Ġibilta. Indawru l-ħarsa tagħna lejk, Iben Maħbub tagħna. Imżejjen botijiet żbieħ u b'esperjenza ekklesjastika kbira li minħabba fihom inqisuk ħili li tmexxi lill-istess Djoġesi. L-isqof elett mill-Gudja għandu 66 sena u ġie ordinat saċerdot fl-1974. Wara l-qari tal-mandat u l-għoti tal-baklu lil Monsinjur Zammit dan uffiċjalment ingħata tat-tmun ta' Djoġesi ta' Ġibilta. Watch over the whole flock in which the Holy Spirit has placed you as bishop to govern the Church of God.